Il-Ferra taż-żgħażagħ tal-Partit Laburista organizzat laqgħa bħala parti mill-proċess tal-konsultazzjoni pubblika rigward l-integrazzjoni. Matul din il-laqgħa saret preżentazzjoni minn professjonist mid-Dipartiment tad Drittijiet Umani li kienet segwita minn ħin ta' diskussjoni fost dawk preżenti. Din il-konsultazzjoni pubblika se tkun qed ħejji triq għat-tieni politika u pjan ta' azzjoni nazzjonali dwar l-integrazzjoni. Il-President taż-żgħażagħ Laburisti Jorvin Buġejja innota l-importanza li l-Partit Laburista jibqa' jkun minn ta' quddiem biex jiddiskuti u jipproponi riformi għal ġejjieni ta' pajjiżna. Dan huwa proċess ieħor li qed jipparteċipa fih il-Partit Laburista sabiex mhux biss iressaq l-idejat imma jipparteċipa bil-ħsibijiet u kif nistgħu nwasslu lil pajjiżna għal aktar tisħiħ soċjali fost l-oħrajn. Il-proċess tal-integrazzjoni huwa proċess importanti għas-soċjetà biex tkompli mixja il-qudiem b'mod maqut u b'mod iktar b'saħħtu u allura l-Partit Laburista jemmen ħafna f'dan il-proċess u jrid allura jressaq il-qudiem l-idejat għat-tieni pjan nazzjonali għat-tieni strateġija favur l-integrazzjoni.